Inkontru, l-almanak kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. The Art of Letting Go, esibizzjoni ġewwa l-Kamra ta' fuq. Pitturi li ġew impittra matul dawn l-aħħar 5 snin li juru episodji profondi mill-ħajja tal-artista Caruana. Candlelight, The Best of ABBA, kunċert b'mużika ta' ABBA ġewwa l-Fenixxa. Lejli dedikata għal bitu fast ta' Dubstep, tritt mill-era li definiet il-ġeneru. Stennew emozzjonijiet varji u vibes klassiċi.